Wara sentej ta' pandemija, il-Partit Laburista se jiċċelebra il-festa ta' Jum il-Ħaddiem nhar il-Ħadd li ġej fi Pjazza Kastilja il-Belt. Dwar din l-attività tkellimna mad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. Propju nhar il-Ħadd ser nimmarkaw il-festa tal-ewwel ta' Mejju b'mod normali ħansejħulu hekk wara sentej li fiha l-pandemija ċaħditna milli niċċelebraw din il-festa tant għażiża għal ħaddiema Maltin u Għawġin u madwar id-dinja u għall-Partit Laburista. Daniel Mikallef appella lin-nies sabiex nhar il-Ħadd imorru fi Pjazza Kastilja fejn l-qofol tal-attività se jkun id-diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Dak l-appell tiegħi huwa il-familji Maltin u Għawġin propju anke issa kif it-temp beda ikun iktar sħun naqdu l-Belt Valletta wara nofsinhar dak li jkun għandu l-ħin ukoll igawdi l-ħadd mal-familja anke l-Belt Valletta nsertem numru ta' attivitajiet oħrajn li wieħed jista' jgawdi flimkien mal-familja u jaħbad ukoll il-weekend tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit li propju mbagħad l-istess konferenza ħadilħaq il-kulminu tagħha bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela propju fl-ewwel ta' Mejju nhar il-Ħadd fil-Belt Valletta. Daniel Mikallef spjega għaliex il-festa tal-ewwel ta' Mejju hija importanti għall-Partit Laburista. L-isfidi li affaċċja l-istess Gvern Laburista fl-aħħar snin rajna l-qalb soċjali u l-priorità fejn qiegħda fejn issalvagwardjajna l-impjiegi u l-għajxien tal-ħaddiema, self-employed, l-anzjani u ta' kulħadd tal-familji Maltin u Għawġin għaliex ovvjament dik hija l-ewwel priorità. U għalhekk nitkellmu fuq ekonomija li trendi li toħloq ix-xogħol huwa d-dinjità tal-bniedem u hemmhekk għalkemm sar ħafna fadlilna ħafna x'nagħmlu anke biex intejbu l-affarijiet.